Il-ħadd it-tajjeb. Illum 9 ta' Jannar nilqakom għal din il-Quddiesa mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pompej f'Marsaxlokk hekk kif din is-sena l-parroċċa qed tfakkar il-125 sena mit-twaqqif tagħha. Imexxi l-Quddiesa l-Arċisqof tal-Xikluna. Jikkonċelebraw il-Kappillan Don Luke Seguna u saċerdoti oħra li jaqdu fil-parroċċa. Illum nirringrazzjaw lil Mulej għall-barkiet kollha li ta' lil din il-parroċċa matul dawn is-snin kollha. Insellem il-komunità għażiża tal-parroċċa ta' Marsaxlokk imwaqfa 125 sena ilu fl-1897 mill-isqof predeċessur tiegħi Pietru Paċ. U nsellem ukoll il daw kollha li qegħdin isegwuna fuq TVM din il-Quddiesa ta' Nhar ta' Ħadd. Illum qegħdin nagħmlu l-festa tal-Magħmudija tal-Mulej li biha nagħlqu l-festi tal-Miliet. Minn bejn bambin xkejken illum il-Ġesu naraw ħadult ta' madwar 30 sena
jersa lejn Ġwann il-Battista fi xmara Ġordan u jitlob ukoll il-mamudija tal-indiema u li hu bla teba, il-ħaruf bla teba li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ejjew nitolbu l-maħfra tiegħu tad-dnubiet kollha tagħna u nitolbuh li jħenna lina. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox meta Kristu tagħmmet fix-xmara Ġordan. L-Ispirtu Santu niżel fuq u inbleħen setani għarraftna li hu ibnek il-Aziz. Għamel li l-uliet adottivi tiegħek li ħadu twelid ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-ktieb tal-profeta Iżajja. Farġu il-poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom. Kellmu lill-qalb Ġerusalemm u għejdula l-intemm il-jasar tagħha. Tħallset ħżunita, ħadet mingħand il-mulej darbtejn għad-nubieta kollha. Leħen jgħajjad, ħejju t-triq għall-mulej fid-deżert. Wittu għal-allatana modija fix-xahar. Jintradam kull wied u jitniżlu il-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħadba titwitta, kull art imħarbta issir maqat. U tfittx il-glorja tal-mulej u l-bnedmin jarawha il-koll f'daqqa għax fom il-mulej tkellem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxarat tajba lil Sion. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbarijiet tajba lil Ġerusalemm. Għajjad, la tibżax. Ejt lill-bliet ta' Ġuda, hawn u Alla tagħkom. Hawn u Sidi l-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' driegħu. Hawn hu biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Ħalraj li jira l-merħla tiegħu, bidriegħu jiġmagħha, u l-ħrief fi ħdanu jerfaħħhom, u n-naġ reddaw bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta. Bis-sebħ u l-ġmiel inti mlibbes, bid-dawl bħal mantell inti mkebbeb, inti frix tismewiet bħal tinda flimkien. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Waqqaft fuq l-ilma l-amajja għolja tiegħek, inti tagħmel isħab mirkeb tiegħek, fuq ġwina ħarriħ tiġġerja, li rjieħ tagħmilhom ħabbara tiegħek u l-ilsna tan-nar għaddejja tiegħek flimkien. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek, mulej, kollha blerf għamilthom, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Dan il-baħar ta' kobor u wissa bla tarf li fih jimraħ ħut bla qatt, bejjem żgħar u bejjem kbar flimkien. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jixbaw bil-ġid flimkien. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Jekk taħbi wiċċek huma jinfixlu, jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu morru. Malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti iġġedded il-wiċċ tal-art flimkien. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Qajjem il-littra ta' San Pawl lil Titu. Ibni, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. Sawimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tjieba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tamaħinja u d-dera tal-glorja tal-kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu imħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Iżda meta feġġet it-tjieba ta' Alla Salvatur tagħna
u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Mhux minħabba l-opri tajba li stajna minna aħna, iżda minħabba l-ħniena tiegħu. Dan l-Ispiritu hu xerdu bil-kotra fuqna, Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna, biex bis-saħħa tal-grazzja tiegħu nitqazzu u nsiru werrieta tal-ħajja ta' dejjem skont it-tama li għandna. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Aqwa minni jgħid Ġwanni u jagħmidkom bl-Ispiritu Santu u n-nar. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu mqaddes skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk inxu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd jien ngħid għalija nagħmidkom bl-ilma. Imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu u jagħmidkom bl-Ispiritu Santu u n-nar. Ġara li wara li tagħmmed il-poplu kollu, Ġesu tagħmmed ukoll u waqt li kien qiegħed jitlob ismawiet infetħu u niżel l-Ispiritu Santu der fuqu fis-sura ta' ħamiema. U mis-sema ġie leħen jgħid: Inti ibni l-Għażiż, fik sibt l-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Feġġet it-tjieba ta' Alla Salvatur tagħna u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin. Din il-frażi tal-Apostlu missierna San Pawl mill-ittra li kiteb lill-dixxiplu żagħżugħ Titu tiġbor dak kollu li iċċelebrajna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Deret it-tjieba ta' Alla Salvatur tagħna l-imħabba tiegħu għall-bnedmin. U llum qegħdin niċċelebraw il-Magħmudija tal-Mulej li permezz tagħha jinawgura il-missjoni tiegħu li damet 3 snin u li mill-Ġordan waslitu fuq l-għolja tal-Kalvarju fil-qabar mitfun u li minnu xoxta. U fir-rakkont li għatina San Luqa ta' din il-ġrajja li il-Vanġeli kollha jikkonfermaw b'mod u ieħor, jispikka ħafna
l-Ispirtu Santu. Ġwanni stess jipprepara triq għal Ġesu. Uħu kienu qed jistaqsu ma danu il-Messija Ġwanni. U jaqbatu jgħid ċaru tont, ngħid għalija jien nammitkom bl-ilma. Ma ġej wieħed aqwa minni. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Ġesu jsemmi n-nar diversi drabi fil-Vanġelu. Mhux in-nar fiżiku li jaħraq, minnhom jgħid hemm nar u kemm nixtieq li diġà qabad ta' x'inhu dan nar. U għan-nar tal-imħabba tiegħu. U l-mamudija li kellu jgħaddi minna l-mulej mhijiex biss din li sottometta ruħu għalija quddiem Ġwanni biex ikun wieħed minna l-midinbin, imma il-mamudija ta' tbatija fuq is-salib li permezz tagħha tassew djeret it-tjieba ta' Alla Salvatur tagħna u l-imħabba tiegħu għalina l-bnedmin. Għaliex Ġesu ħass li kellu jissieħeb mal-kotra biex jirċievi l-mamudija minn Ġwanni. Di kienet mamudija ta' ndiema, l-indiema għal-midinbin. Bejnietna ngħidu għalina, mhux hekk kantajna ħalli ħalina l-biki għax aħna l-midinbin, kultant inkantawha dik l-anja tal-miliet sal-ġurnata mqazza tal-lum li nispiċċaw l-istaġun. Imma nifhmux qegħdin ngħidu, qed ngħidu l-verità, ta' ngħidulu ħalli ħalina l-biki għax aħna l-midinbin. U min iħares lejn Ġesu jitgħammet jgħid inti għandek bżonn titgħammet inti l-ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Imma Ġesu jinsisti li jissieħeb magħna. Fil-kondizzjoni tagħna ta' bnedmin dgħajfa, kultant niżolqu fin-niexef, kultant nagħmlu xi waħda tinkiteb, u ikompli ħenna lina. Jinżel magħna. Il-mamudija hija li propru jinżel fl-ilma, jodos fl-ilma, imma jerġa' jitla'. Jgħaddas fl-ilma bħalma jgħid il-profeta, jaqbad nubietkom kollha u jwaddabhom fil-baħar. Intom hawnhekk eżis nies ta' Marsaxlokk ta' fuq ħafna iżjed minni l-baħar. Il-mulejjek jgħid permezz tal-profeta tiegħu jaqbad nubietkom kollha u jitfaħħhom fil-baħar. Il-mulej jodos fl-ilma tal-xmara Ġordan illum u miegħu jiġbed id-nubiet kollha tagħna u jitfinhom. U jitla, jerġa' jitla mill-ilma. U miegħu nitilgħu aħna wkoll, imma msaffija bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Dan l-Ispirtu jgħidilna l-Apostlu missierna u l-mulej xerdu bil-kotra fuqna Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna. Biex bis-saħħa tal-grazzja tiegħu, il-grazzja x'inhi? L-imħabba, il-maħfra, il-ħniena. Bil-grazzja tiegħu nitqazzu u nsiru wirdieta tal-ħajja ta' dejjem skont it-tama li aħna. It-tama li aħna nkunu werdita, li aħna wkoll nisimgħu dik il-vuċi li l-missier qal fuq Ġesu ta' Nazaret. Inti ibni l-Aziz, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Kif se jgħidha dil-kelma fuqi u fuqek il-mulej? Mhux billi ħares lejn il-ħniena tiegħu. Il-Knisja f'kull Quddiesa lill-Alla titolbu din it-talba tant għażiża, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares
lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, il-fidi ta' kull wieħed waħda minna, din il-fidi li hija imħabba li tirrispondi għal tant imħabba. Meta il-predeċessur tiegħi l-Isqof Paċ waqqaf il-din il-komunità bħala parroċċa fl-1897, 125 sena ilu, kontu tgħoddu 210. Daqshekk kien hawn nies Marsaxlokk, 210. U kien hawn joqogħdu 50 familja. Kemm kbirtu? Qalu li x'aktar xaw joqogħdu 4500 dalwaqt 5000 ruħ Marsaxlokk, b'2000 familja. Il-bidu ċkejken ta' 125 sena ilu, u llum qegħdin hawn tirringrazzjaw il-mulej ta' dawn is-snin kollha, tant familji li ġew bulidhom biex jitamdu, tant familji li ġew biex jibdew il-ħajja fi żwieġ, tant ferħ u tant niket. Hawnhekk ukoll ġibtu l-eżis tagħkom biex tagħtuhom l-aħħar tislima. Għaliex il-Knisja hija familja ta' midinbin, bla dubju. Imma familja wkoll ta' nies li jomu, ħanuża kelma li tafu xi tfisser, jomu fil-ħnina ta' Alla. Jomu fil-ħnina ta' Alla. Aħna bħal ħuta fl-ilma nomu fil-ħnina ta' Alla. Dik hija li serraħna li tatina wkoll il-qawwa li nkomplu. Jalla intom eżies xukkajri li tiċċelebraw dan l-anniversarju sabiħ, seklu u kwart ieħor miegħu, tkomplu tikbru mhux biss fin-numru u fl-att, imma wkoll fl-għoża għal xulxin. Il-poplu tagħna, anke dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali li għandhom użu tajjeb, meta nużawhom tajjeb, jifirħu magħkom għax aħna familja waħda li nissapportaw il-xulxin. Irridu nkunu wkoll familja fejn kulħadd iħossu milquh u maħbub. U din nitolbu. Li aħna nkunu tassew familja fejn kulħadd u minnu iħossu at home. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom il-profeti.
u fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra tan-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. F'din il-parroċċa dedikata lil Sittna Marija tar-Rożarju ta' Pompej, ejjew it-talb tagħna u l-intenzjonijiet kollha tagħna impoġġuhom fl-idejn Sittna Marija taħt dan it-titlu sabiħ ta' Sittna Marija tar-Rożarju ta' Pompej. U ngħidu 3 avamarijiet lill-Madonna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Bl-interċessjoni ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej tilqa it-talb kollu tagħna, l-intenzjonijiet kollha tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn id-doni li aħna qegħdin noffrulek b'ratti l-ħajr tal-li urejtna lil-ibnek il-għażiż. Għamel li din l-offerta tal-fidili tiegħek tinbidel fis-sagrifiċċju tal-istess ibnek li joġbu jħenna lina
u jneħħi id-dnubiet tad-dinja u li għajxu s-santa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Int fissirt b'sinjali tal-għaġeb il-misteru tal-ħasil ġdid fix-xmara Ġordan. U semmejt leħnek mis-sema biex il-bnedmin kollha jemmnu li l-verb tiegħek għammar fostna. U bl-Ispirtu Santu li niżel fuq u f'sura li tidher bħal ħamima, kulħadd jaraf li inti konsagrajt b'żejt ta' ferħ lil Kristu il-qaddej tiegħek u battu jxandar il-bxara tajba lil fora. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u blajda ntennu lill-kobor tiegħek. Quddies tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull Qudusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħ l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tal-bnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismawiet li tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-dejn. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi
iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna tqalbinna mulej bid-doni Quddiesa li jogħġbok tatina. Fiċ-ċokontana nitolbu l-ħniena biex nisimgħu bil-qalb lill-ibnek il-waħdini ħalli nistgħu nissewħu wliedek u nkunu hekk tassew bi Kristu Sidna. Amen.
Ċellenza l-ewwel nett nirringrazzjak mill-ġdid tal-li jogħġbok tingħaqad magħna għal dan l-avveniment storiku, il-125 anniversarju mit-twaqqif ta' din il-parroċċa. Jgħidu li darba kien hemm il-jonfant miexi ġo ġungla u eżatt kif kienet isabbat saqajh jara nemlu. U kien se jafġu minn flok jolli s-sieq u jersaq lura jitbaxxaħ dejjem nemlu jgħidlu skużani ma rajtekx u nemlu jdur fuq lil-jonfant u jgħidlu ma ġara xejn stajt kont jiena. Parroċċa tagħna kif qed inti sew hija parroċċa żgħira, daqs nemlu forsi ħdejn oħrajn imma b'qalb tal-jonfant żgur. Aħna nirringrazzjaw lill-Alla ta' dawn il-barkiet kollha li jusaw fuqna permezz ta' din il-parroċċa. Inselmu minn hawnhekk ukoll il dawk kollha qed isegwuna għax naf li qed iġorru wkoll magħhom ħafna u ħafna talb u aħna resquhom quddiemek eċċellenza ħalli inti wkoll tkompli titlob magħna. Il-Papa dejjem jgħidilna biex aħna saċerdoti ikollna r-riħa tan-naġġ tagħna bħala rajja tal-merħla. Hawnhekk Marsaxlokk kif qed inti tajjeb sew naġġ m'għandniex imma ħut għandna ħafna u għalhekk ħanibatek birħa tal-ħut nixtieq nippreżentalek dan il-prodott sabiħ tal-parroċċa tagħna, ovvjament frott is-sajjieda u frott ix-xogħol tas-sajjieda tagħna. Grazzi ħafna. Grazzi. Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet eċċellenza tal-125 anniversarju mit-twaqqif tal-parroċċa nidejna wkoll domna illi nippreżentawlek ukoll l-ewwel waħda ħalli tkun propri tiegħek bħala suċċessur. Grazzi ħafna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pompej f'Marsaxlokk. Il-parroċċa ta' Marsaxlokk bdiet tagħti servizz lill-komunità u lin-nies li jgħixu f'dan ir-raħal fil-11 ta' Jannar tal-1897. Il-parroċċa bdiet meta s-sajjieda bdew jibnu d-djar tagħhom viċin il-baħar sabiex jiffrankaw il-ħin għax-xogħol. U qabel ma kienet parroċċa, din iż-żona kienet tagħmel parti mill-parroċċa taż-Żejtun. Il-Knisja bdiet tinbena fl-1890 u l-ewwel kappillan kien Dun Salvdelija. Qabel intemmu x-xandiera tal-lum infakkarkom li l-Knisja tkompli tappella biex il-koll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u dan nagħmluh bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u l-persuni kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.